Riżultati mistħarriġ ikkummissjonat mill-Assoċjazzjoni Maltija tal-Lukandi Ristoranti l-MHRA b'kollaborazzjoni mal-BOV u Deloitte dwar is-settur tal-ospitalità ikkonfermaw is-suċċessi u rekords turistiċi rreġistrati matul is-sena li għaddiet minn pajjiżna. Il-Hospitality Performance Survey janalizza kull 3 xhur il-prestazzjoni tal-lukandi f'Malta waqt li jagħti ħarsa lejn ix-xejriet ewlenin fl-industrija fl-Ewropa. Id-Deputat Prim Ministru Ministru għall-Affarijiet Barranin u t-Turiżmu Ian Borg li kien preżenti għal seminar tal-MHRA fejn tħabbru r-riżultati ħeġġeġ lill lukandiri u operaturi turistiċi oħrajn biex investu aktar fis-sostenibilità ambjentali, f'sistemi msejsin fuq l-intelligenza artifiċjali u fuq servizzi tal-ogħla kwalità biex jiżguraw futur aktar b'saħħtu għall-industrija tat-turiżmu f'Malta. L-istħarriġ tal-MHRA indika li dħul medju għal kull kamra tal-lukandi ta' 4 u 5 tilel żdied b'7% meta mqabbel mas-sena ta' qabel, waqt li wkoll bassar prestazzjoni tajba l-ewwel nofs ta' din sena ġdida, hekk kif il-bookings bil-qudiem qed jaqbeż il-livelli rapportati fl-istess perjodu sena ilu. Ir-riżultati jibnu fuq ir-rekords turistiċi fl-2024 li tħabbru mill-Awtorità Maltija għat-Turiżmu l-MTA u l-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO il-ġimgħa li għaddiet. Ġie konfermat ukoll li n-nefqa ta' kull turist fl-aħħar kwart tas-sena li għaddiet żdiedet b'5.5%, indikazzjoni ċara li x-xhur li qabel kienu jitqiesu bħala kwieti qed ikomplu jkunu iżjed impenjati. In-nefqa totali ta' turisti fl-2024 żdiedet bi 23.1% u telet għal 3.3 biljun euro. Id-Deputat Prim Ministru Ian Borg fakkar li r-riżultati tajbin tal-2024 m'għandhomx iwasslu għal kompjaċenza u nuqqas ta' impenn, iżda insista li flimkien nistgħu nibnu fuq dawn is-sisien inkoraġġanti lejn turiżmu ta' kwalità ogħla. Naraw is-sostenibilità f'dak kollu li nagħmlu, naraw li dak li nagħmlu llum nistgħu nkomplu nagħmluh fis-snin li ġejjin għaliex dan huwa settur li jiekol minnu kulħadd, huwa settur kruċjali għal negozji Maltin u Għawċin u anke għal poplu Malti in ġenerali. Min-naħa il-President tal-MHRA Tony Zara laqab sodisfazzjon dawn ir-riżultati u enfasizza ħtieġa li tissaħħaħ l-eċċellenza tas-servizz, l-effiċjenza u l-produttività b'fokus aktar b'saħħtu biex jiġu attirati turisti b'infiq ogħla. Enfasizza l-importanza li jiġu adottati strateġiji sostenibbli biex tingħata spinta lill kompetittività ta' Malta u jiġu żgurat tkabbir fit-tul, inkluż bl-investimenti fl-infrastruttura u l-ħaddiema ħalli jagħmlu minn Malta destinazzjoni premium. Dawn il-figuri kienu tajbin ħafna, infatti il-riżultati huma aħjar mis-sena ta' qabel u allura huma sodisfaċenti ħafna. Jidher illi n-numru ta' nies li ġew huwa ikbar u l-infieq huwa wkoll ikbar. Nista' ngħid li s-sena l-oħra il-turiżmu ġenera 3.6 biljun, mhux miljun, biljun euro ġol pajjiż.